insemmi uħud minnhom. Il-kap tal-komunikazzjoni tiegħu stess tal-Prim Ministru dan kien Alla jbierek editur tal-Malta Star. Il-kap tal-komunikazzjoni tiegħu għandu pakkett ta' 49,000 euro. L-assistent tal-Prim Ministru Glenn Bedingfield li kien Head of News ta' Super One dan għandu pakkett. Għandu pakkett, Sur President, ta' 45,000 euro. Konsulenta tal-Prim Ministru din li kienet reporter ma' Super One, konsulenta tal-Prim Ministru. Tajx kemm kienet ittemma l-mikrofon fuq qabel l-elezzjoni, Ramona Attard. Tieħu pakkett ta' 32,000 x'ma temma lix il-mikrofon qudiem wiċċi. Min kien Deputy Head of News ta' Super One. Issa qiegħed Assistant Chief of Staff tal-Prim Ministru pakkett ta' 46,000 euro. Min kien reporter f'Super One bħal Julia Farrugia, issa Communications Officer ta' Projects Malta u Alla jbierek konsulenta wkoll tal-Ministru Anton Refolo. Taf kemm għandha Ministru mhux billi titħata, jien ma nitħax għax mit-taxxi tiegħi qed inħallasha. 51,000 euro di għandna. Is-Segretarju Privat ta' Jose Herrera għandu 45,000 u il-Communications Officer tal-Ministru Chris Cardona, ċertu Jonathan Attard, dan għandu pakkett Alla jbierku ta' 37,000 euro. Issa dan Jonathan Attard jien ltqajt miegħu meta kont qiegħed iċ-Ċina. U meta kont qiegħed iċ-Ċina ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, waħda mill-laqgħat li kellna lejn l-aħħar kienet mal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi, Saj Mizzi biex naraw x'qed tagħmel. U aħna meta morna din laqgħa sibna lil dal-Communications Officer tal-Ministru Chris Cardona hemmhekk għadnilu x'qed tagħmel inti hawnhekk. Ġie għall-laqgħa. Ġie għall-laqgħa biex jara l-Oppożizzjoni x'ser tgħid lil Saj Mizzi. Aħjar ma ngħid xejn. Communications Officer tal-Ministru George Vella 37,000 euro. Il-Communications Officer tal-Ministru Owen Bonnici 37,000 euro. Il-Communications Officer tal-Ministru Helena Dalli 37,000 euro. L-assistenta ta' Mario Kutajjar 37,000 euro. Daw kollha kienu reporters fuq Super One, ta' ara taħseb li dawn xi nies oħrajn. Il-Communications Officer ta' Mario Kutajjar ukoll 37,000 euro, reporter ukoll. Il-Communications Officer ta' Edward Zammit Lewis ukoll 37,000 euro, reporter ukoll kienet ta' Super One. Toħġ toqmos fuq is-siġġa il-verità qed ngħidlek, Ministru. Il-floor manager ta' One TV, jieħu kuntratti bla doċċ fuq il-PR 60,000 euro. Biex ma nsemmix ukoll il-Norman Hamilton. Kien jippreżenta programm fuq is-Super One. Issa Alla jbierek ambaxxatur f'Londra dan qiegħed. Pakkett finanzjarju ta' 90,000 euro. U Rejat Soppardi, minn DJ fuq Super One, issa ambaxxatur fi Brussell. 80,000 euro. Ara vera ma tafux tistħu. Kollox taf kemm qed jiswew dawn in-nies, Sur President, mit-taxxi tagħna. €1,000,000 euro fis-sena flok jagħtuhom għall-mediċini tal-kanċer, qegħdin jonfuhom, qegħdin iberfuhom fuq dawn il-pastazati. Li Konrad Mizzi il-mara tiegħu qed jagħtiha 13,000 dik ilna li nafuha. Imma jiena ma kontx naf, pereżempju, li dan anki poġġa lil missieru chairman ta' board, chairman tal-IPSL. Chris Fern poġġa lill-ommu, chairperson ta' Children and Young Persons Advisory Board u membru tal-board tal-isptar Zammit Kleb. Luciano Busuttil daħħal lil-mara f'job full-time mal-Gaming Authority. Silvio Xkembri għandu l-mara full-time mal-MFSA. Stefan Bontempo għandu lil-ħuħ għamluħ membru tal-board tal-Housing Authority. Justin Caruana għandha r-raġel taħħa għamluħ board fil-Board of Governors tal-Financial Intelligence Unit. Vera ma tafux tistħu. Tony Abela, Sur President, il-deputat mexxej tagħhom. Dan għal-konsulenza waħda għandu 3. U ta' fuq xiex jekk ma tridx. Fuq it-traffiku dik diġà semmejta. Fuq il-faqar, Tony Abela għandu Alla jbierek konsulenza fuq il-faqar. U għandu konsulenza wkoll fuq it-tiftix ta' żejt.